Ġiet organizzata il-fira I Choose nażel il-karriera tiegħi mill-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Isport. Din il-fira tgħin lill-istudenti partikolarment tal-11-il sena u l-ġenituri tagħhom sabiex jagħmlu għażliet informati dwar il-karriera u l-istudji tagħhom qabel itemmu l-edukazzjoni obbligatorja. Dan fil-waqt li hija miftuħa wkoll għal studenti oħra u l-pubbliku in ġenerali, b'kuntatt dirett ma' istituzzjonijiet edukattivi, professjonisti u rappreżentanti minn diversi setturi, bi 48 rappreżentant minn setturi differenti. Waqt din il-fira mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela qalet li din il-fira tkompli tixet il-ħafna opportunitajiet ta' studju u xogħol ta' kwalità li żgħażagħ tagħna għandhom f'pajjiżna. L-żgħażagħ għandna mhux biss nisimgħuhom, iżda għandna wkoll nagħtuhom l-għodot neċessarji biex ikunu jistgħu jagħmlu l-għażliet illi jirriflettu l-ħiliet u t-talenti tagħhom. Din il-fira hija xhieda ta' kemm f'pajjiżna iż-żgħażagħ tagħna għandhom opportunitajiet kemm fis-sistema edukattiva u anke fid-dinja tax-xogħol. Min-naħa tiegħu il-Ministru Byron Camilleri qal li l-għażliet li jagħmlu żgħażagħ illum jistgħu jsawru l-futur tagħhom u għalhekk huwa essenzjali li jkollhom aċċess għall-informazzjoni, il-gwida u s-sapport meħtieġ biex jieħdu deċiżjonijiet informati. U mbagħad ikunu jistgħu jagħmlu l-għażla tagħhom anke wara li jirċievu l-informazzjoni kollha li għandhom bżonn sabiex jieħdu deċiżjoni li ħatkun importanti ħafna fil-ħajja.